B'reazzjoni għad bassir ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea fejn irriżulta li Malta hija l-aktar pajjiż li qed toħloq impjiegi fl-Ewropa filwaqt li għandha r-raba' lanqas rata ta' qatt, il-Partit Laburista saħaq li din hija xhieda tal-ħidma ta' gvern li qed jaħdem sabiex aktar nies ikunu attivi fid-dinja tax-xogħol. Il-Partit Laburista saħaq li din l-istatistika tkompli ġib fix-xejn il-biża' li qed jipprova jnissel Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista. F'inqas minn sena, il-Gvern irnexxielu jdawwar il-finanzi tal-pajjiż u l-ekonomija fid-direzzjoni tajba, kompli tajt l-istqarrija. Hekk kif minn sitwazzjoni fejn pajjiżna seta' jispiċċa jitlob bailout, il-Kummissjoni Ewropea ħabbret li tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna issa jinsab fost l-aktar 10 pajjiżi bi tkabbir ekonomiku, filwaqt li d-deficit tal-Gvern sal-aħħar tal-2013 jinsab ta' 3% u fl-2014 saħansitra ser jinżel għal 2.7%. Il-Gvern immexxi minn Joseph Muscat laħaq il-miri ekonomiċi tiegħu għal kontra ta' dak li kienet jiġri taħt amministrazzjonijiet preċedenti fejn sena wara sena Tonio Fenech falla mill-miri ekonomiċi li kien jagħmel huwa stess. Dan kollu huwa frott id-determinazzjoni u l-għaqal ta' dan il-Gvern saħaq il-Partit Laburista li jrid li l-pajjiż jimxi l qudiem b'idejat innovattivi bħall-programm ta' ċittadinanza b'investiment li wkoll ġie innotat fil-previżjonijiet hekk kif dan il-programm ser ikun qiegħed iżid id-dħul. Għalkemm dan il-Gvern għadu ma wasalx u għatfadallu aktar xogħol xi wettaq, ir-riżultati żgur li jkomplu jżidu l-kuraġġ biex dan il-Gvern jibqa' saqajh mal-art filwaqt li jkompli għaddej bil-ħidma tiegħu sabiex ikollna Malta li tkun aktar b'saħħitha u Malta li tkun aktar ġusta, temmet tajt l-istqarrija.